Waqt xogħol ta' skavar fil-Katakombi ta' San Pawl fir-Rabat instabu għatta oġġetti li l-istoriċi f'pajjiżna qed jiltaqgħu magħhom għall-ewwel darba. Tkellimna mal-arkeologu Joseph Buttigieg. Sibna wkoll urna b'xi fdalijiet umani ġo fiha għax kienu qegħdhom hekk u xi fosthom anki affarijiet ta' jewelry li kienu jintużaw dak iż-żmien. Imbagħad sibna anke muniti u sibna dadi illi kienu jilabu bihom it-tfal jew kienu jilabu bihom anke l-kbar. Dawk huma l-iktar affarijiet importanti illi sibna, però l-iktar ħaġa li kienet interessanti kienet propju fdal ta' tebut Ruman illi qabel Malta ma konna sibna qatt bħalu. Ix-xogħol ta' riġenerazzjoni fil-Katakombi tar-Rabat ilu għaddej bosta xhur. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Bord spjega kif dan ix-xogħol gawda minn finanzjament ta' 2.4 miljun euro mill-Fondi Ewropej għall-iżvilupp reġjonali. Dan huwa wieħed minn 3 interventi fuq postijiet storiċi iffinanzjati mill-proġett ta' konservazzjoni. Bord fisser kif dan il-proġett sar fuq talba ta' bosta residenti rabtin li għandhom għal qalbhom il-wirt storiku ta' pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari saħaq ukoll fuq il-konċentrazzjoni ta' siti simili li nsibu fil-lokalità tar-Rabat u x'impatt għandhom dawn is-siti għall kummerċ fil-komunità rabtija. Bord spjega li l-Katakombi tar-Rabat iżuruhom ma' 80,000 turist fis-sena. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja u l-Kultura Owen Bonnici spjega kif dan il-proġett huwa li jistudja, jikkonserva u joħloq spazji fejn il-viżitaturi u t-turisti jistgħu jifhmu aħjar l-iżvilupp, l-użu, ir-ritwali u l-arkitettura ta' dawn l-istess katakombi ta' San Pawl. Ix-xogħol sar b'mod metikolus u studjat bil-għalli fil-waqt li jsiru skoperti ġodda u l-post ikun irranġat ma jkun hemm ebda impatt negattiv fuq l-istess wirt storiku.